Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kmini filgħodu kienu msejħa f'Ħażabuġ wara li żviluppaw nirien f'garaxx. Fil-post waslu l-pompieri minn stazzjonijiet numru 1, 3, 4, 5 u 8. In-nar ġie kontrollat fi ftit ħin. Min informazzjoni li għandu dan l-istazzjon fil-garaxx kien hemm numru ta' vetturi u għalhekk ir-residenti li jgħixu fl-inħawi kellhom jiġu evakwati bħala prekawzjoni. Jassistu fil-post kien hemm ukoll tim mid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei, pulizija mis-Distrett kif ukoll uffiċjali ta' Transport Malta. L-EFM wetqet evakwazzjoni medika minn fuq tanker ta' żejt li kien jinsab aktar minn 100 mil nautiku l-bogħod fil-Lvant ta' Malta. L-operazzjoni saret l-4 fil-għaxija wara li membru tal-ekwipaġġ sofra ġrieħ fidu. Permezz taċ-ċentru tal-koordinazzjoni għas-salvataġġ, l-EFM koordinat l-operazzjoni bil-helikopter tal-Forzi Armati iwettaq salvataġġ biex ir-raġel jittella bord. Il-membru tal-ekwipaġġ inġib Malta u ingħata f'idejn il-professjonisti mediċi mill-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa.